Lura għall-program l kelengilu fl-axar parti ser nintaqgħu ma' Edward li nistgħu ngħidu li kien magħna fil-xogħol li għaddew biex jippromwovi il-Live Music Marathon li kienet saret ukoll fix-xogħol li għaddew. Maratona li kienet saret Briss Hospice. Imma llum ġejna nitkellmu dwar avveniment dwar gig fistil metal. Iva. L-ewwel qed imma kif kontu mortu fl-avveniment li tista' tgħid kienu nġabru ħafna flus għall-hospis? Mela, dik kienet l-ewwel darba li għamilta. L-ammont totali kien ta' xi 2300 li ngħataw lill-hospis. Kont kuntent ħafna li nġabar dak l-ammont. Kien fuq tliet tiem, jiġifieri kien hemm iċ-challenge ta' tliet tiem ta' event daqsxejn ta' għali. Kellna l-ġimgħa fil-għaxija u s-sibtu l-ħadd ġranet. L-unika ftit sigħat li ma tantx kien hemm ħafna nies kienu s-sib filgħodu għax kulħadd ovvjament ikun impenjat. Però l-ġimgħa u s-sib fil-għaxija u l-ħadd matul il-ġurnata kellna diversi nies jattendu. In-nies tal-ħospis kienu kuntenti ħafna wkoll u qaluli kienet xi ħaġa pożittiva ħafna li għamilna u jixtiequ li jerġgħu jsir. Jiġifieri jiena l-mira tiegħi li ħajerġa' jsir is-sena d-dieħla. Forsi naqra iktar tard fiż-żmien għax dak kien minn għalija f'xi frar u kienet ħafna kesħa u xi ftit taffettwa lin-nies bħala t-tendenza. Jiġifieri forsi jkun daqsxejn iktar qarib lejn iż-żminijiet tal-lejt. Però kellna avveniment b'erbajn act. Min li fostom kien hemm acoustic sets, kien hemm bands sħaħ, il-biċċa kbira kienu bands ovvjament. U ntaqgħu ħafna nies ma' xuxin ta' stili differenti u kienet vera interessanti. U l-ħsieb huwa li jerġa' jsir. Dik jiġifieri l-esperjenza kienet on the whole pożittiva ħafna. U tista' tgħid li jien stajt ninnota għax kien hemm Facebook group u tista' tgħid li l-bands kollha kollaboraw flimkien jgħinu xulxin u ntlaħaq l-għan ta' din l-attività. Iva, xi ħaġa ta' apprezzament kbira minħa tiegħi kienet li jiena ma obbligajx il-bands li jagħtu donation u kien hemm minnhom, anzi l-biċċa kbira minnhom taw id-donation xorta fil-bib. Xi dawn mhux tal-li ma tħallsux tal-li ħarġu flus huma biex jagħtu d-donazzjoni. Allura kulħadd ta' xi jaf li għall-hospice kulħadd beda ġej jgħidli l-esperjenza tiegħu għax missieri għax ommi għax nanti għax it-tziju. Ġifieri kulħadd marda ta' kanser tmissu xi darba oħra. Ġifieri għalhekk għall-inqas qed tħossok illi qed tipprova tgħin għall-inqas din l-għaqda illi qed tagħmel xi ħaġa b'mod kollu volontarjat illi tgħin ħafna lill-familji u lill-pazjenti tal-kanser. Ġifieri. U bla dubju n-nies u l-bands kollha u l-artisti li ħadu sehem apprezzaw li kien avveniment kollu għall-mużika lokali. Iva, kelli daqsxejn feedback fuq hekk ukoll wara l-event, kemm through email jew messages ġifieri. Isma' dwar proset, once again you pulled it off u dat tip ta' affarijiet ġifieri. U eħe għax kien hemm tant varjetà ta' stili, ġifieri minn rock sa metal sa acoustic pop ġifiri. U tara kollaborazzjoni sħiħa anki min per eżempju jissellef xi amplifier għax tiegħu ma ħadimlux u min sell użaw gear ta' xuxin u hekk ġifieri twas a very friendly atmosfer daw ejja ngħidu naħseb jiena il-biċċa kbira mhux kollha l-mużiċisti jinġibu ħafna kulħadd jafu xuxin ġifieri. Jiena ntqajt ma' ħafna nies ġodda wkoll kienet xi ħaġa sabiħa ħafna. Wissa wasat biex ħajkollok event ieħor għax. Mela, dan l-event mhux xi ħaġa ġdida ma huwa xi ħaġa differenti għal kollox mill-event tal-hospis. Event li beda fit-2007 meta dak iż-żmien kont indoq ma' band u konna ħanewżu sehem f'event u din l-event fil-li kienet ħassir fil-li le l-organizer tal-event l-oħra jiġifieri iddeċida li ma setax jorganizza l-event. U aħna insomma l-band tiegħi u xi ġiex bands oħra qedna hija niftehmu nagħmlu gig imqar ta' tliet bands jew erba'. U tkellimt ma' Paul li huwa
sound person għandu kumpanija ta' sound u għahabib ħafna miegħi wkoll. Għalli għax ma nagħmlux aħna, qed lumin jien speċita. U f'daqqa waħda nsib ruħi qed nagħmel dan l-event u jiġifieri kienet baxar bands u kien suċċess mal-ewwel għax ġew in-nies għalih. U ovvjament minn nofs l-event l-qudiem kulħadd beda li jisma' dwar daħa terġa' tagħmlu. U b'hekk twielet dak li hu llum jissejjaħ Extreme Metal Assault huwa event li jsir kull sena qabbist sena biss fit-2009 għax kienet wildet it-tifla u kelli bżonn li nkun daqsxejn iktar id-dar, però l-bqija mill-low seven law sar kull sena. Il-format tiegħu huwa dejjem simili, ġifri ġili kien fuq darba kien fuq jumejn u darba ġili d-dati kienu naqra differenti, ma qisu l-aħħar ftit snin stabilixxa ruħu li jsir bejn wieħed u ieħor f'nofs Lulju, bejn wieħed u ieħor bejn 15 u 16 il-band u fuq żewġ stages fejn għandek band qed iddoqq u l-oħra qed jarmaw u jżarmaw, allura għandek qisu mill-ħamsa sa xi setgħeta filgħodu live music continue, jifiri, dak hija xi ħaġa daqsxejn partikolari fl-event. L-event tinkludi, anzi tikkonsisti facts lokali u tiskanta kemm hawn l-aħħar darba tkellimna kemm hawn bands Maltin, jifiri, tiskanta anke fl-istil tal-heavy metal kemm hawn bands li huma heavy metal biss, jifiri hawn il fuq minn 40 bands attivi daw. U ħafna minn iżegwieħ ukoll l-istil. Aw ammont sostanzjali dan mhux kulħadd jaf illi l-heavy metal li huwa stil partikolari ħafna. Ġifieri bil-fors mhux ħaġa mainstream, ġifieri m'hawnx eluf ta' Maltin isegwuh. Aw eluf li jsegwu r-rock ma mhux il-heavy metal dik. Però aħna kuntenti li nagħmlu event b'dan l-ammont ta' bands u s-soltu jiġu dak il 300 ġili 350 ruħ, apart il-mużiċisti u l-kru. U tkun event sabiħa fejn kulħadd jintaqa u l-bands qed jisibixxu ruħhom, qed juru exposure u hija event sabiħa ħafna. U tista' tgħid li hemmhekk ser naraw ħafna bands lokali wkoll. Iva, infatti l-biċċa l-kbira huma lokali, anzi, kollha kemm huma bands lokali. Ġili kellna xi band barranija s-sena l-oħra u ftit snin ilu. Però ikolli wkoll request minn bands barranin biex iduqqu fih l-event. Il-problema tkun li jekk jien għandaħħal daw, ħanħalli barra l-Maltin u dejjem tajt ħafna importanza lill-bands Maltin l-ewwel jiġifieri. Plus il-band barranija jew tippretendi titħallas ċerta ammont ta' flus illi minħabba li m'għandniex eluf ta' nies qed jattendu ma jkollniex minn fej, m'għandniex xi budget biex inġibu lejn Maiden pereżempju. Għalkemm ġew jiġifieri. Però din hija xi ħaġa daqsxejn iżgħar minn kunċert daqshekk kbira kbir qed tifhem. Allura dejjem pereżempju dis-sena mhux biftaħil applikaw xi sit bands minn barra biex li xtaqgħu jduqqu. U minn madwar l-Ewropa kollha, jiġifieri kelli mill-Italja, mill-Ġermanja, bands għalija, jiġifieri hekk u napprezza dan l-interess, però diffiċli għax daw trid torganizzalhom fejn joqogħdu dana jippretendu li tħallsilhom il-flights u hekk ma tkunx band ta' ċerta stoffa mhux ħajżidu dak ħafna nies allura. Ma jkunx hemm punt kbir li ġġib il-band. U mbagħad ħajkun hemm bands li kull sena jgħidu li nixxu ndoqqu u tgħidlhom ma tistax ta' x'għandi daw tipa minn huma aħna. Għandna diġà l-fan base Malta hekk. Allura dejjem iffukajt fuq il-lokali u di dejjem ġiet apprezzata. Iva, dan l-event ħajsir fi 11 ta' Lulju li ġej u ħajsir ġewwa il-ħabs l-antik ta' Kordin u post mhux tas-soltu ovvjament, però l-atmosfera tgħin ovvjament l-istil ta' mużika. L-ewwel band ħad tibda l-ħabta tal-ħamsa naqas kwart u kif għedna ħajduqqu fuq ġis stages allura daqqa band u daqqa oħra fuq il-ġis stages. Ħajkun hemm l-ikel u x-xorb u x'naf jien jiġifieri. Huwa hemm ċerta organizzazzjoni fiha jiġifieri, hemm hija esperjenza sabiħa. Dak li jkun fejn jista' wkoll jikseb aktar informazzjoni fuq dwar aktar dettalji forsi jisaqsuk xi mistoqsijiet. Iva, mela għandna l-Facebook page uffiċjali li hija
Extreme Metal Assault 2015. Jiena ovvjament qiegħed l-administrator ta' din il-page u hemmhekk jistgħu jsibu lili u jibgħatu li messaġġ min jisaqsi xi ħaġa partikolari. Tajjeb wieħed isemmi wkoll li huwa event li ma jippermettix li jidħlu nies taħt 17-il sena minħabba li jkun hemm alcoholic bars, anki ħabba il-mod kif inhu l-post jiġifieri. Din aħna dejjem nżommu kemm jista' jkun mar-regoli u hekk biex kemm jista' jkun dana. Jkun hemm ukoll security preżenti u anki ukoll first aiders. Il-first aiders mhumiex sempliċi first aiders bħali jiġifieri first aider, imma dawn huma nies li jkunu nurses jaħdmu l-emerġenza. Jiġifieri vera nies professjonali fuq ix-xogħol tagħhom. Rari kellhom ix-xogħol jiġifieri imma meta kien hemm bżonn xi ħadd. Weġġaw hekk hemm dan standby. Ħalli kulħadd ikun sejf f'dan l-ambjent. Huwa ambjent familjari, jinġieli kelli messaġġi interessanti ħafna minn ġenituri ta' żgħażagħ, jiġifieri għalkemm ikollhom l-età biex jiġu. Imma hawn dak x'ha jsir, imma hemmhekk jista' jkun li jkun hemmhekk. Ovvjament hija responsabilità tal-ġenituri xorta min jibgħat u minn ma jibgħatx għax. Però jien qed nagħmel minn kollox kif qed insemmu bil-preżenza ta' dawn in-nies, dawn il-kru, illi jkun event safe as much as possible jiġifieri. Min qed jara l-programm heavy metal ħedaw ta' xarhom twil kollox isfed kbali jiġifieri, dawk xebba rockers hekk jgħodu. Għandna sfortunatament stigma qawwija fin-negattiv. Nassigurak illi n-nies li jsegwu r-rock u li jduqquh huma fost l-aqwa nies li huma nies normali, komuni fis-sens. Nice people, kind hearted, hekk jiġifieri. Nies li jaħdmu f'erjas kollha tal-ħajja jiġifieri. Hekk jiġifieri nixtieq li nwassal ukoll dal-messaġġ illum minn qed jarana li tgħidx persuna għax għandu xarot ila jux għandu piercing u għandu tatu u il-bess flok jiswet, jim għandix tatu su piercings, imma nil-bess flok jitsu. Ma rridux nibqaw f'din mentalità fejn jgħidu isma dak l-event mela jiġifieri min jaf x'ha jkun hemm, x'qed idu jkun hemm. Benz iduqqu u nies jissapportjawhom that's all jiġifieri. Jissapportjaw il-mużika lokali għax. U fl-istess huwa l-istess ħaġa daqs kemm jiddispjaċini meta nisma' dal-affarijiet. Meta jkun hemm ċerta idea ġenerali fin-negattiv fuq stili oħrajn ta' mużika. Jiġifieri ma rridux ngħidu fuq ir-rock biss għax pereżempju ta' hip hop tfisser hekk u hekk u għax hemm disc jockey qed idoq il-mużika tfisser hekk u hekk. Le għalfejn. It doesn't mean that jiġifieri. Nixtieq li jekk inneħħed dit-tip ta' mentalità li dan aħna fil-każ tal-event tagħna huwa it's very safe, it's a nice atmosphere. Isu kulħadd familja, kulħadd jaf li xuxin. Attentaqgħu u ngħidu kelma bejnietna u naraw il-bands ġifri dik bażikamenti. Waqt li din nitkellmu wkoll stajna naraw fost oħrajn il-poster ta' dan l-event. Jiġifieri dak li jkun jista' jara wkoll dan il-poster fuq il-Facebook. Jiġifieri se jsib aktar informazzjoni dwar il-lista tal-bands kollha tista' tgħid ħin ħin. Mux xan għadżarda nsemmiju, mux xan xalli xgur xaħad barra. Barra l-ra marit nuffend il-ħat, pero umma benz li milom xli bdew, u moħrajn li jilom iduq u iktar minn 15-il sena ġifiri għazla taj banki ta' stili differenti. Fuq il-Facebook page li nerġun repetu Extreme Metal Assault 2015, ħajġu anki updated ċerta tip ta' informazzjoni fl-ewwel parti tal-page. Hemm ħafna informazzjoni ta' x'qed jiġri dwar waqt l-event. U ġifiri wieħed tajjeb li jibqa' jidħol fil-page anki l-aħħar ġimgħa malli jista' jkun hemm xi update ta' xi band u hekk. Ikun hemm ukoll anzi diġà qiegħda hemm ir-running order fi x'kien ħajduqqu l-bands ħalli jekk ikun hemm xi ħadd għandu band partikolari fin partikolari jkun jaf u ma jitlifix ġifieri. Mela, grazzi Edward, grazzi ta' deqsam f'mana u koll l-opinjoni tijak u koll fuq dal stil li ħafna nies kif għattenna ta' jepinti jassoċjaw ma' nafx għalfej mod negattiv ġifiri. Mux aħna biss kull grupp ġifiri. Dawk tfisserek, le, ma' tfisserxek. Ġifiri ma' rix nejt fuq il-rock biss, set nejt fuq l-stil u kolla. Ġifiri, ma' jina la'
għandix naqsa marruk, mejfu l-lukku. Thank you ħafna Christian, ta' s-supporta tijak b'dan il-permess ta' dan il-program, li kem f-events u kem f-bands li kif għadna kif rajna f-tit tal-ħinilu, għetta għamil ħafna ġit, il-bands għandhom zon ħafna exposure, ġifiri, bandsaw, il-signorina għalet għanna bżon iktar bands. Iva, imma mux biss, fil-sens, għal dak li jem, naħseb nax bizzejiet events u memx bizzejiet nis li apprezzaw, ġifiri, dak huwa messaġġ ukoll li nixtieq nagħti u fl-istess waqt inħeġġeġ in-nies jattendu għal din l-event biex nagħtu s-support għandna lill-bands u nkunu nafu x'tip ta' bands ta' talent għandna u Malta. Mela grazzi lil Edward li kien magħna fl-aħħar parti ta' dan il-programm u dan kien l-aħħar programm minn din iskeda ta' programmi fuq Shake Television. Għaddiet it-tieni sena minn kemmina nagħmlu dan il-programm Local Angle fejn kellna ċans li nlaqgħukom ma' ħafna bands, kantanti u anke producers. Xikultat ma kienx faċli biex ovvjament biex tella dan il-programm imma ovvjament ħafna fiduċja b'dan il-programm nexxinna nagħmluh b'suċċess u nexxinna nieħu l-għan ta' dan il-programm biex inkomplu nippromuvu l-mużika lokali. Minn wara kwinti nixtieq nirrigazzja lill-Camera Persons li kienu magħna nirrigazzja wkoll lill-Charles Sajt li kien ukoll wieħed mill-protagonista ta' dan il-programm kien id-direttur tal-programm Local Angle u nixtieq nirrigazzja lill-ħabib tiegħi ukoll Martin Duka li jagħtina wkoll ħafna support huwa dedikat ħafna wkoll għall-mużika lokali. Jiena nixtieq nirrigazzja lilkom it-telespettaturi ta' Shake li wkoll għal tieni sena konsekuttiva kontu miegħi biex inwaslulkom dan il-programm li kien ikun magħna ta' kull ġimgħa u nintaqgħu ma' ħafna artisti lokali. Nixtieq nirrigazzja wkoll b'mod speċjali lill-sponsors personali tiegħi li f'kull programm kienu ta' appoġġ u kelli ċans li nirrigazzja fost oħrajn lil Serjo tal-Betu Raħa Ġdid li f'kull program iprovdu li jirħwejjeġ u nixtieq nirrigazzja fost oħrajn lill-Chris Mifsud ta' Maf Hairdressing ta' Santa Venera li kien joħod liħsib xari f'għal kull program ukoll. Nixtieq nirrigazzjakom u nawguralkom is-sajf it-tajjeb fil-fatt ser naraw fost oħrajn biċċa minn kull artist li kelli ċans li l-intervista minn Ottubru sal-lum. Nirrigazzjakom u bħal dejjem saħħiet.